dik il-weda hija ċara u aħna il-gvern qed infakru l-ħin kollu. Fakkarnilu meta kellna laqgħat ta' konċiljazzjoni, fakkarnilu meta bdejna n-negozjati u bqajna nfakru anke fil-ġimgħat li ġejjin anke fil-jiem li għaddew. U nfakru għax hija weda pjuttost speċifika. Jiġifieri jekk il-gvern qed jgħid u fhem minnhom semmijilna waqt in-negozjati għax jiena ħantikom bħalma tajt l-oħrajn. Il-weda elettorali ma kienx hekk. Weda elettorali kienet tidentifika sezzjoni ta' ħaddiema li huma l-edukaturi li ġew singled out minħabba ċirkustanza partikolari tagħhom u l-gvern qal dan is-settur jien irid insaħħu b'tali mod li jiena nagħti żieda sostanzjali. Aħna dik qegħdin infakruh, ġifieri tiġix tgħidli għax jiena tajt il-ċikku u l-peppu mela jilek ħanatik l-istess, le, inti għamilt weda speċifika u dik il-weda trid timxi magħha. Kienet din l-ispjegazzjoni ċara li sa waqt il-programm NetLife tal-ħamis il-President tal-MUT Marco Bonnici kif fakkar li n-negozji mal-Gvern komplew din il-ġimgħa kemm in-negozji dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol kif ukoll dwar il-pakkett finanzjarju. Bonnici stqar li l-ikbar intob sabiex jintlaħaq bil jibqa' il-pakkett finanzjarju kif fuq il-kwistjonijiet l-oħra hemm konverġenza. Jidher li l-kwistjoni tal-allima twalet wisq anke minħabba l-fatt li dan hu ftehim li ilu l-iskada aktar minn sena u għalhekk il-membri tal-MUT qed jibdew jistaqsu kemm dwar l-artirat kif ukoll dwar il-kundizzjonijiet infushom. Il-kundizzjonijiet tax-xogħol li jintilfu fis-sena għaddiet ħanerġa' nirkuprawhom issa u dak huma kollha mistoqsijiet leġittimi fejn jidħol l-artirat dejjem kien hemm assigurazzjoni kemm il-gvern u anke min-naħa tagħna li dawk ħajkunu qegħdin jingħataw. Jiġifieri is-sena li għaddiet ovvjament tat-termini finanzjarji dik ma tkunx intilfet, imma bħalma kulħadd jistenna ovvjament ikun irid jara eżattament se jkunu kundizzjonijiet tax-xogħol biex ikun hemm ċertu deċiżjonijiet. Għax għandna edukaturi li qed jistennew dan il-ftehim biex jiddeċiedu. Fosthom se jkun il-futur tagħhom fis-settur edukattiv. Fl-aħħar jiem il-Ministru Clifton Grima żvela li fl-ewwel 12 ġimgħa tas-sena skolastika li ninsabu fiha irreżenjaw diġà 13 il-għalliem mill-iskejjel tal-Gvern, 6 mill-primarja u 7 fl-iskejjel medji. 13 l-edukatur li irreżenjaw. Dwar din ir-realtà Marco Bonnici qal li din mhux kwistjoni li l-Gvern sempliċement jgħid li tlifna 13 l-edukatur. Imma għall-MUT huwa essenzjali li jkunu jafu x'inhi r-raġuni għalfejn dawn l-edukaturi jkunu telqu. Jekk telaqx minħabba li ovvjament il-kundizzjonijiet mhumiex favorevoli għalih, jekk tarax għax għandu aspirazzjoni differenti, jew jekk hemm xi raġunijiet oħra li ma nafux. U dak dejjem ninsistu ġifieri li l-gvern jgħid ara jiena tlift 13 l-edukatur, għalina mhix biżejjed. 13 edukatur huma 13 persuna li magħhom hemm storja. Aħna dik l-istorja interessana. Intant Marco Bonnici qal preferibilment il-qbil għal pakkett tal-allima jasal mill-aktar fis possibbli. Però sfortunatament dan qed jidher li mhux ser ikun possibbli anke ħabba l-fatt li resqin lejn l-elezzjonijiet lokali u Ewropej. U nafu li aħna xiġri fin-negozjati meta toqrob elezzjoni kemm jekk hija elezzjoni ġenerali, kemm jekk huma elezzjonijiet lokali u f'dal każ ovvjament huma MPs, il-gvern ma jibqax jinnegozja f'dak il-perjodu. Maria Borch, Net News.